Fis-sit fil-Fgura l-Awtorità tad-Djar se tiżviluppa 118 l-appartament. Dawn se jinkrew bi prezzijiet ridotti lil nies li għalkemm ma jikkwalifikawx għal housing soċjali qed ibatu biex iħallsu l-kirjiet bil-prezzijiet tas-suq. Huma se jingħataw kuntratt ta' kera għal 5 snin. Meta jagħlaq il-kuntratt issir evalwazzjoni tal-qagħda finanzjarja tal-inkwilini. Jekk il-qagħda finanzjarja tagħhom tkun tiebet, jitwaqqaf il-kuntratt tal-kirja biex ikunu jistgħu jsiru sidin ta' djarhom. Is-Segretarju Parlamentari Rodrigue Galde spjega kif il-kirja se tkun ta' €300 għal appartament b'kamra tas-sodda waħda, 400 għal appartament b'żewġ kmamar tas-sodda u €500 għal appartament b'3 kmamar tas-sodda. Il-kirja se tiffinanzja l-bini tal-appartamenti u wara li jinqata' s-self titħallas il-manutenzjoni. Il-waqt li nħallu l-struttur privat jaħdem u anke nħallu l-gvern jipprovdi anke housing soċjali, introduċejna dan it-tielet settur li huwa l-intervent tal-gvern anke flimkien mas-suq privat biex nipprovdu wkoll numru ta' appartamenti b'kirjiet affordabbli. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mackey stqarr kif dan il-proġett imur pari passu mal-għan tal-awtorità hekk kif jiffoka mhux biss fuq housing soċjali iżda wkoll fuq housing affordabbli f'pajjiżna. Ħsieb warajha huwa li nifhmu li l-Istat m'għandux biss ir-rwol illi bħalma jaħsbu ħafna illi ikun vidot biss għal social housing, imma jipprovdi wkoll akkomodazzjoni affordabbli u proprju dalgħodu dak li ġie mħabbar hawnhekk. Il-proġett se jkun qed jiswa €10 miljun. Bil-proċess għal dan l-investiment ilu li beda minn Marzu tal-2018 meta saru laqgħat ma' bosta banek lokali li tawh appoġġ kbir. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.